Min 34 adolescenti li fuq medda ta' 2.5 saru ommijiet kienu biss 14 li komplow bl-istudji tagħhom. Dan ifisser inqas minn nofshom. Żorna Lozza, il-post fejn dawn l-adolescenti u l-qraba tagħhom jingħataw appoġġ tul iż-żmien ta' tqala tagħhom. Appoġġ meħtieġ ferm l-iktar meta wieħed jirrealizza li Liza Rom kellha biss 12 sena. Melanie Bonavija, l-persuna responsabbli mis-servizz, fissret kif hija sfida li persuna f'dik l-età tkompli bl-istudji tagħha dan sakemm ma ssibx l-appoġġ. Meta jkun hemm support kontinwu minn kulħadd ikun iktar faċli biex it-tfajla tkompli anke mad-demands tagħha. Mad-demands tagħha kemm tal-iskola kif ukoll mad-demands tagħha issa bħala tfajla bħala tfajla li għandha ċertu responsabiltajiet. Oħrajn jażlu li ma jkomplux l-iskola għax jemmnu li jkun aħjar jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Ixini l-għażla l-appoġġ professjonali huwa kruċjali. Hawnhekk noffru servizz fej nistiednu anke professjonisti oħra relatati mal-karriri. Nippruvaw kemm jista' jkun inħeġġuhom anke għal xogħlijiet differenti u nesploraw magħhom il-bżonnijiet tagħhom. Naħdmu ħafna permezz tal-counseling fuq is-self-esteem u s-sense of self-worth tagħhom, ma sfortunatament kultant meta inti ma tkunx għadek sibt dik l-identità tiegħek ikun diffiċli anke biex tagħmel l-għażliet tiegħek. Għalkemm wieħed ma jridx jiġġeneralizza, hemm każi fejn il-frażi r-raġel bandiera bajda toqgħod tajjeb ferm. Aħna nippruvaw naħdmu ħafna mal-missirijiet, però hija realtà li ħafna drabi ikun diffiċli. Minħabba ovvjament ċirkostanzi differenti, ġifieri mhux kull każ se jkun l-istess. Għandna każijiet fejn stajna naħdmu b'mod regolari ħafna mal-missirijiet, però r-realtà hija li r-relazzjoni tkun daqsxejn diffikultużi għaliex għax isu ta' dik l-età daqshekk tenera forsi r-relazzjoni tkun għadha mhux daqshekk stabbli. Forsi kontra l-perċezzjoni pubblika, Bonavija tgħid li kemm ilha taħdem f'dan il-qasam, ir-rata ta' ommijiet taħt is-16 sena qiegħda tonqos, temmen li dan mhux kombinazzjoni. U qed nagħmlu programmi diversi mal-iskejjel kollha ta' Malta kif ukoll anke l-iskejjel indipendenti u tal-Knisja dawk li jitolbuna forma ta' prevention programs kemm mat-tfajliet u kemm għall-ġuventur. Ovvjament anke bir-realtà tal-koed ħsibna wkoll biex kemm jista' jkun nippruvaw naħsbu għal programmi diversi. Kull min jixtieq aktar informazzjoni dwar is-servizz Ozza jista' jċempel fuq 21 24 38 69.